Qari ta' kliem, set 5.1 b. F'dan is-sett, il-5.1, se naqraw kliem b'żewġ sillabi. Niftakru illi kull sillaba dejjem se jkollha vokali waħda. Se niltaqgħu ma' kliem bħal vopa, aħna, ratu. Minn issa l quddiem se naqraw bis-sillabi u mhux bil-ħsejjes, għalhekk jien se naqra s-sillabi u intom se taqraw il-kelma. Ba, ga, si, ja, ċe, na, ċi, ma, de, ni, di, ja, ha, ġa, a, lu, ġe, ra, ja, ra. Issa se taraw l-istess kliem li kellna, iżda se taqrawhom waħidkom. Wasal il-ħin biex naqraw is-sentenzi. Wara kull sentenza se tidher stampa biex tkunu tistgħu tifhmu aħjar. Tony beża xi ftit. Huwa neża l-kowt il-blu għax kien temp sħun. Sina rat ħuta roża fl-ilma. Lino seta' jara s-swar tal-belt minn fuq il-jott. Nenu mar bil-kelb sal-ġnien ta' ħalsafi. Il-ġeru Sufi u Ħelu kien fuq kelb kbir. Grazzi ħafna, sakemm nerġgħu niltaqgħu. Saħħa!